Deputati tal-Gvern inkonsistenti fl-aġir tagħhom jgħidu mod u jagħmlu mod ieħor u huwa evidenti li min għandu l-ogħla karigi f'Kastilja qed jibqa' jinsisti li jservi ta' paraventu. Wara li sena ilu l-Ministru José Herrera waqt xhieda li kien qed jagħti fil-qorti kien stqarr li kien żball oħxon tal-Gvern Laburista li baqa' jżomm lil Konrad Mizzi u lil Kiċ Kembri wara li faqqa l-iskandlu tal-Panama Papers, għal xi raġuni l-istess Ministru u fost dawk li għal darb'oħra qed ikun imġiel jiġbed il-ħabel ta' deputat li fisser il-kollass tal-Gvern fl-2019. Snin ilu għattilli kien żball l-oħxon meta Kiċ Kembri u Konrad Mizzi ma tkeċċewx meta faqqa l-iskandlu tal-Panama. L-lum irġabdilek? Le. Iżda nhar l-erba' fil-Parlament il-Gvern ta' Robert Abela oġġezzjona bl-aħrax għal mozzjoni mikruba mill-Oppożizzjoni li tobbliga lil Konrad Mizzi jixed quddiem il-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi. Dan minkejja li Herrera u oħrajn jemmnu li Mizzi għandu jkun obbligat iwieġeb quddiem il-PAC. Fuq Konrad Mizzi l-pożizzjoni tiegħi hu li għandu jattendi l-PAC u jirrispondi domandi li jsirun. Iżda jidher li minn fuq l-ordni hi li l-Gvern jibqa' jagħmel dak kollu li jista' biex Mizzi itawwa l-żmien biex jidher quddiem il-PAC u jwieġeb mistoqsijiet dwar kif allegatament seraq lil poplu Malti fuq il-proġett tal-Electrogas u li minnu kellu jiddaħħal 5,000 euro kuljum f'commissions, dejjem skont dak żvelat mill-Panama Papers. Il-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield nhar l-erba' qal li peress li Konrad Mizzi kien kiteb fuq Facebook li kien se jixed ma kienx hemm għalfejn titressaq il-mozzjoni, iżda inqas minn 24 siegħa wara l-istess Mizzi mar lura minn kelmtu u għal darb'oħra fuq Facebook qal li ma kienx beħsiebu jidher quddiem il-PAC. Mossa li tindika biċ-ċar kif Mizzi kien miftiem ma' Robert Abela li qed jibqa' jitmexxa mill-klikka li trittatti l-iskandli li nħmew f'Kastilja u li għalihom jibqa' jħallas il-poplu Malti.